L-ewwel jiem ta' kampanja elettorali kienu skarsi mill-proposti tal-Partit Nazzjonalista u l-ewwel waħda li saret m'hemm ebda dettall dwarha għax Simon Busuttil qed jgħid li d-dettalji jista' jtihom biss wara l-elezzjoni ġenerali. F'Għawdex Simon Busuttil qal li gvern immexxi minnu jagħti 10,000 euro lil kull familja li tmur tgħix Għawdex. Il-ġurnalisti staqsew kif kemm iridu jdumu jgħixu Għawdex biex iżommu l-10,000 euro u min jikkwalifika. It-tweġiba ta' Busuttil kienet ngħidilkom wara l-elezzjoni ġenerali. Fl-ewwel mitjum ser joħorġu id-dettalji kollha ta' din l-iskema. Id-dettalji u t-tnedija tal-iskema issir fl-ewwel mit-jum tal-Gvern Nazzjonalista. Jiġifieri mhux ser intuk ħafna x'tistenna sa 3 xhur oħra din l-iskema tkun. Ma mhux dettalji mhux issa. Fuq it-tieni mistoqsija tiegħek. Biċ-ċittadella fl-isfond u f'xemx tiżreġ. Simon Busuttil kellu jaffaċċja mistoqsija wara oħra dwar dawn l-10,000 euro. Iżda risposta waħda biss kellu. Aħna l-ewwel nett f'dan l-istadju qegħdin ngħidu x'inhu l-an politiku tagħna. Bil-ġurnalisti jistaqsu iktar Busuttil ta' opinjoni, iżda mhux dettalji, fejn wieġeb qal biss x'jaħseb hu u fakkar li t-tweġibiet dettaljati jagħtihom wara l-elezzjoni. Jekk ġast tibidlu l-ID cards ma jiġux joqogħdu Għawdex tagħmel. Għandi mistoqsijiet oħrajn fuq din l-iskema tal-loti finanzjarji. Imma allura din tapplika pereżempju jekk xi ħadd qiegħed jgħix Brussels jew xi ħadd qiegħed jgħix New York, għaliex hemm ħafna Awċin jgħixu mad-dinja kollha kull fejn tmur issib tiltaqa' mal-Awċin. Vera, ħabib, jikkonfermawha. Jiena ngħid għalija anke għalihom. Aħna naturalment ma konniex nafu li kellu jintemm issa minħabba l-elezzjoni, ma l-inqas kien beda. Iżda dan ma kienx biżżejjed u l-ġurnalisti reġgħu talbu d-dettalji. Ara, nirrepeti, fl-ewwel mitjum ser toħroġ l-iskema bid-dettalji tagħha. Għamilha ċara wkoll li lanqas fil-manifest elettorali m'għandhom jistennew dettalji. Illi kollha nifhmu illi fil-programm elettorali fuq kull proposta paragrafu se jkollok, ħadd mu qed jistenna enċiklopedija. Sal-aħħar tal-konferenza tal-aħbarijiet, Simon Busuttil spiċċa jitlob is-suġġerimenti dwar kif tista' titħaddem l-istess proposta. Fl-ewwel mitjum id-dettalji kollha se nkunu ħriġnihom u aħna open-minded ġifieri jekk għandek suġġerimenti ta' kif din l-iskema nkunu nistgħu inlaħmuha, you are more than welcome.